Lestu l-ġgieget u l-kowtijiet għax tmiem il-ġimgħa se jkun kiesaħ. Wara t-temperaturi għoljin li kellna fit tmiem il-ġimgħa li għaddiet, il-weekend li ġej mistenni jkun aktar frisk b'temperaturi li jafu jinżlu sa 7 gradi Celsius. Din il-kesħa hija riżultat ta' arja instabbli fuq il-Gżejjer Maltin min-naħa tal-Baħar Adriatiku flimkien ma' sistema ta' pressjoni baxxa fuq l-Iskandinavja li qed wassal għal temp instabbli f'pajjiżna. L-arja kiesħa li mistennija fil-jiem li ġejjin tikkuntrasta bil-kbir ma' sħana li kellna fit-tmiem il-ġimgħa li għadda, meta s-sibt ġiet irreġistrata temperatura rekord ta' 25.8 gradi Celsius. Din kienet l-ogħla temperatura reġistrata f'Jannar sa mid-29 ta' Jannar tal-1939, meta ġiet irreġistrata temperatura ta' 22.8 gradi Celsius. Il-medja tat-temperatura massima fl-aħħar 30 sena f'pajjiżna kienet ta' 15.6 gradi, ferm aktar baxxa mit-temperatura li kellna s-sibt li għadda. Sa dan it-tant ħafna kienu dawk li ġibdu ritratti spettakolari ta' nżul ix-xemx is-sibt filgħaxija, fejn is-sema splodiet bil-wien ħamrana. Riżultat ukoll ta' sħab f'livell medju li serva biex jirrifletti ir-raġġi tax-xemx nieżla.